F'laqgħa tal-Kunsill Lokali, il-Kunsill Lokali ta' Tas-Sliema iddeċieda li jitlob lid-Diviżjoni tal-Proprjetà tal-Gvern u s-Sovrantendenza tal-Wirt Kulturali biex jivverifika li l-Konsorzju MIDI qed iżomm mal-ftehim ta' konċessjoni f'Tigné. Sa dan it-tant il-Kunsill ta' Tas-Sliema ddiskuta l-kwistjoni ma' membri tal-Bord u tal-Amministrazzjoni ta' MIDI u b'konsegwenza ta' dan MIDI qablet li minnu fih tneħħi fens li kienet qed tagħlaq l-aċċess tax-Xatt f'Tigné. Fi stqarrija l-Kunsill ta' Tas-Sliema qal li japprezza l-attitudni pożittiva ta' MIDI u se jkompli jaħdem biex jiżgura li ħidmet MIDI tibqa' f'konformità mal-kuntratt ta' konċessjoni ffirmat mad-Dipartiment tal-Artijiet, filwaqt li żewġ partijiet qablu li jkollhom laqgħat regolari għal ġid komuni. Dan il-każ tqajjem riċentement wara nuqqas taqbil li qam bejn l-istess konsorzju u l-Kunsill Lokali tal-Gżira. Bil-Kunsill Lokali jibda kampanja li waslet biex wara ħafna snin ir-residenti beda jkollhom aċċess għal Manuel Island. Aċċess li ngħata wkoll wara li intervjeniet ukoll l-awtorità tal-ippjanar u saħansitra l-Gvern ħal każ il-qorti biex ikunu onorat il-kuntratt.